Jena nixtieq Taf għaliex irranġati Kristja, taf għaliex. ħana jlek ismani naqra. Għaxħedu jirranġaw għannis u kol. Għax Tufċan titkellem, għajdin. Ma trenġaċ għax ħareġ, jow għax kien ħareġ dak il-dokument. It-trenġat il-festa l-ħamrun, għax konna daqsek maturi, konna daqsek flimkien, il-ġifrazini, u ftemna li nadmu qoddim xulxin, minn floksi għandu monopsija, naddu bħannis la najru kif jgħaddi l-mart, nitlu ġorbu flimkien. U ħanajdlek xaħġa oħra, il-fika mux aħna ħloqnija, ħolqet għal-knisja, għax fil-sekondarji, per eżempju fil-sekondarji, il-kopla minn barra ma tixtex, għalfejn. Għaw ċertu knejjes, Kompli. Għaw ċertu knejjes, Fader Guder. U forsi Peppi jista' jmur jiffilmja, għalfej fit-titular jinxtalu kollha minn ġewwa jkun hemm ċertu armar u fis-sekondarji li ma jkunux armati. Ikollok illi nefqottin fil-plastik. Okej, taqbel ma din id-distinzjoni. Ta' barra jiġġieldu jajru għama xilli nef ma jinxtalux, jinxtalu f'tana biex. Kif taċċetta l-Knisja? U s-sorpriżi. Okej. Ma ngħidlek xi ħaġa oħra tal-aħħar. U s-sorpriżi nixtieq ngħidlek, jiena ħamruni, is-sorpriżi bdejnihom aħna fin-1988. Sewwa wara l-ġlieda għamilna rnexxina naqdu għamilna band mas. Sewwa jekk dak iż-żmien kienu legali. Jekk da żmien huma legali, għalfejn ma tkellimtux dak iż-żmien. X'fiha ħażin billi nagħmlu sena sħa naħdmu, nirsistu nixbru l-flus nagħmlu attivitajiet, sewwa u mbagħad tiġi u tgħidilna s-sorpriżi taraxxaw. Aħna għandna l-familja. Kemm ikunu huma daw is-sorpriżi bejn dak iż-żmien kienu jkunu 1000 lira, pereżempju, 1200 lira, imma daw kollha jinġabru. Jisma' 10,000 lira bejn. Le tinsaqsi għax ma nafx. Ismani, daw isma'. Wieħed dak joġobkom. Aħna konna nixbru budget, aħna konna nixbru budget, kemm ikollna naħdmu. Ġieli kollu 10,000 lira. Ma kienx ikollna 10,000 lira, ma kienu konna 7,000 liri, ma kienu konna 7,000. Biex tagħmel sorpriża. Imma huwa sew minuta li l-awtorità taqsu kunu jafu se tagħmlu. Naqbel ma tal-ġuvnot tagħmlek li tkellem. Is-sagrifiċċju illi ssir il-festa bija mhux ġimgħa festa, id-dum taħdem għaliha sena sħiħa jekk mhux snin. Il-ġabra ta' żgħażagħ jew wieħed minnhom. All right, grazzi għal gazin li nifrekwenta. Fiħjiena, ġabarni, għaqadni, immaturani, tellani, minn hemmhekk tlajt sindku taraħal, immexxi lokalità. Illum bil-business. Grazzi għal gazin li wassalni fejn wassalni. Grazie. Barra minnek, jiena nara l-bot. Dawk iż-żgħażagħ illi ma jkollhom żvog. Fejn ħa jispiċċaw? Ifaqqaw fil-vina qed jieħu gosta. Mhux kan mexħalqek, mhux tinju. Għax kien ngħidu għal-realtà, intħat kisser, xeba familji, u xeba zaza, u ħajkun kollu it-tortiego ta' dokument li ħriġ. Ok, mela. ħafna zaza. Sora soppardi, għandi storja ta' żewġ anġli ħanajda. Il-taqaw għal darboħra żewġ anġli tal-karta pesta li jintramaw qudiem xulxin kull sena żmien il-festa. Naħanġu libes roza, wiċċu aħmar b'xabla f'idu. Liħor libes iċ-ċelesti iżom palma lesta tridu. Allu r-roza ta' kemm kelkom nisħamal li l-ħadd filgħodu. Tagħna rajt wiġbu ċelesti ta'kom kelkom l-armar brodu. Reġa' r-roza u x'tifmu biha minn fuq s'isfel miżbugħajn. Mela ma rajthomx lil ta'kom kienu kważi mneżżajn. U kemm felħu xorbu birra fliex kien ħdejja mormijin. Ara tibqax sajjer biha għax saddejjaqni xbin. Mux sa nibża minnek ta' dik ix-xabla nitfaħħilek, jitfaħħa jekk inboli, jien iġi għalik nifqalek xnienek. Kif serjatu daħal f'nofshom anġlu żgħir biex jikkalmhom, laħwa attent li jibdu t-ton għax qed jismakom Don Anton. Mela. Dik ngħix għalinna li kun hemm iż-żgħażagħ u jispiċċaw ħażin. Lessa jkollna morru għal-break, Mario. Kif taf inti meta tagħmel ħadd għalik jgħidulek break u jkollok tieqaf. Ma ħadx għaliku. Mela. Ħanibqgħu l-waqfa sejra. Irridu jirrispondi daw iż-żgħażagħ
Se joqogħdu jagħmlu din iskuża issa trid ngħidilha skuża. Smajni għamlant il-kacċaturi, ibin jista' jkolli tkun skuża. U jista' jkolli tkun vera. Nara wara. Wara se jkellimna qassis ukoll, se jkun magħna qassis. ċimpelista biex tagħti l-opinjoni tiegħek fit-televoting ta' Xaraban. Inti taqbel mar-riforma li trid tagħmel il-Knisja fil-festi? Jekk iva ċempel fuq 500-433-71 u jekk le 500-433-72. Kull min jipparteċipa jidħol biċ-ċans li jirbaħ dawn ir-regali kull ġimgħa. 150 euro voucher minn Atlas Insurance. U bagalja minn Karpiza. Kif ukoll kull xahar washing machine Hoover ta' 10 kg minn il-Crosscraft. Darba f'xar tistgħu terbħu HomePick li jagħtik l-erba' servizzi tal-Go, mobile, telefon, internet u televiżjoni b'xejn għal sena sħiħa minn il-Go, valur ta' 500 euro. U fl-aħħar ta' sensiela, żewġ sodot u żewġ saqqijiet motorizzati viskoelastik materassi e materassi minn il-Bonds. Ċina moderna u lussuża minn il-Bonds. Dinghi XL u motor outboard Suzuki minn Zarf Stores ta' Ħalluqa. Ċina ta' 10,000 euro minn fost l-għażla wiesa ta' ditta Aran Cucini minn Idea Casa ta' Valley Road Birkirkara. Xarabank jixtieq jirringrazzja lil dawn il-kumpaniji tal-għajnuna tagħhom. Go! Piazza Regina. Atlas Insurance. James Caterers. Vortex. Shasha. Yvette Hair Design. Nivea. OK Limited. Nilqakom fit-tieni solar ta' showroom ta' Crosscraft, ċentru ta' washing machines, fridges, dishwashers u built-in appliances. Din ir-range ta' washing machines kollha tad-ditta Hoover jiġu b'garanzija ta' 5 snin. Ejja ngħidilkom l-offerti. Is-6 kilos 499 euro biss. Iva sewwa smajtu 499 euro. Is-7 kilos silver qegħdin nagħtu vacuum cleaner tad-ditta Hoover 2000 watts kompletament b'xejn. U bata l-wodna għandna l-washing machines li huma 9 kilos li għamlu ħasla f'14 minuta u ovvjament ma tonqos il-newcomer fix-showroom tagħna il-Hoover Eco Technology 10 kilos li għalkemm hija 10 kilos xorta tagħmel ħasla f'14 minuta. Mela jekk tridu washing machine Hoover b'5 snin garanzija bi prezzijiet li jibdew minn 499 euro, m'hemmx x'tażel, Crosscraft ix-showroom bħal qormi jew kellha l-aġent tagħna ir-ref code fir-Ramadan. Naddaf sabiħti għaj. Id mux naddaf, ijad kif għawda trab kollu? Dik kif il-Hoover jgħid dik il-poltruna. Ġib ħanar. Dik mish Hoover. Mux Hoover, ma laxin. Biex naddaf sew Hoover trid, tlaqna l-Antil Crosscraft. Antil Crosscraft issibu range ta' Hoovers minn laqwa. U ta' bilħaq, dawn mhumiex Hoovers kwalunkwe, dawn huma Hoovers ta' veru. Illum irrid nagħmel offerta tajba fuq il-Kenwood. Nadi 500 euro e nagħmilha 350 euro. U li għal offerta limitata ta' 299 euro. Għal dal-aħħar dis-sena il-Kenwood kienet għada u tibqa' tradizzjoni f'kull kċina Maltija. Mela jew ma til-Crosscraft ixtru l-Kenwood u issa tifrankaw 200 euro. Ma Go jiena nista' naqbad mal-internet minn hawn. Anke hawn. Minn hawn ukoll. Minn hawn ukoll. U minn hawn. Minn hawn ukoll. Minn hawn. Anke minn hawn. Minn hawn ukoll. Minn hawn. Ibda gawdi minn servizz tal-internet għal barra mid-dar u mill-uffiċċju issa bi speedi kbar. Go, made for you. My husband's invited me to Paris in 14 days. I must shine, but my smile isn't white enough.
Stains in between teeth are particularly difficult to clean. New Crest 3D White Deluxe removes up to 90% stains in 14 days. Its intensive deluxe formula with polishing microgranules provides deluxe whiteness to your teeth. And so my